Fl-ittra tiegħu Jeffrey Pulicino Orlando fakkar it-tliet raġunijiet li għalihom qed jitlob li Caquia Caruana għandu jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. L-ewwel raġuni li Richard Caquia Caruana kien f'kollużjoni ma' membri ewlenin tal-Gvern Laburista ta' bejn l-1996 u l-1998 f'attentat biex imexxi l quddiem l-interessi personali tiegħu u fl-istess ħin jipoġġi lil sħabu tal-amministrazzjoni ta' qabel immexxija minn Edifene Kadami f'dawl ikraħ. It-tieni raġuni li ta' Pulicino Orlando hija li Caquia Caruana ftehiem ma' uffiċjali ta' pajjiżi barranin bil-ħsieb ċar li jaqbes il-Grupp Parlamentar Nazzjonalista u lill-Parlament Malti. It-tielet raġuni li ta' Pulicino Orlando u li għalija Richard Caquia Caruana għandu jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista hija li kien propju huwa illi ħoloq l-inkwiet illi wassal għal problemi li qed ikollu jiffaċċja l-Prim Ministru Lorenz Gonzi fih dan il-Partit Nazzjonalista u barra minnu. Fl-ittra tiegħu Pulicino Orlando qal li għalkemm jingħata żmien sa nhar il-ġimgħa biex jirrestaq il-lista tax-xhieda tiegħu huwa kien qed jagħmel dan l-4 filgħaxija. Waqt li qal li jifhem li huwa ġust li kif maqbul il-lista tkun moddija lil Richard Caquia Caruana żied illi jemmen illi huwa ġust li kopja tal-ittra tiegħu titqassam lill-ġurnalisti ta' vera ġara darba Caquia Caruana kien ser jgħaddi l-lista del portavuċi tiegħu Daphne Caruana Galizja. Pulicino Orlando qal li fil-preżentazzjoni dell-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' nhar it-tlieta 17 ta' Lulju huwa se juri li Caquia Caruana għandu dawk li sejjaħ bħala kuntatti oħra fil-Partit Laburista, kif skont Pulicino Orlando Caquia Caruana nnifsu stqar f'intervista ma' The Sunday Times. Fit-tmiem l-ittra Pulicino Orlando qal li l-5 xhieda li ser jagħtu raġun fit-talba tiegħu biex Caquia Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista huma il-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo, il-Kummissarju Ewropew John Dalli, il-Wip tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi, id-Deputat Laburista Carmenu Vella u l-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Gordon Pisani.